Bit-tema għajt tiegħek dwar l-Ewropa, il-Berġa Tarragona fil-Belt Valletta laqgħet l-ewwel minn sensiela ta' laqgħat ta' konsultazzjoni pubblika li se jkunu qed isiru bit-tħejja għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew maħsuba biex jiddiskutu tħassib, it-tamiet u l-aspettattivi taċ-ċittadini Ewropej. Il-panel kien magħmul minn persuni li jirriflettu it-tlet istituzzjonijiet ewlenin fl-Unjoni Ewropea, jiġifieri il-Kunsill Ewropew, il-Parlament Ewropew u l-Kummissjoni Ewropea. Flimkien ma' dawk preżenti kienu diskussi diversi temi marbuta mal-futur tal-Ewropa, fosthom Brexit u l-immigrazzjoni. F'indirizz skiet iżda ċar fil-messaġġ, il-Ministru Helena Dalli tenniet il-bżonn li l-Unjoni Ewropea twieġeb aħjar u b'mod aktar tanġibbli għat-tħassib taċ-ċittadini. Qed isiru issa f'kull pajjiż sabiex naraw verament iċ-ċittadini tagħna u mhux iċ-ċittadini illi normalment jitkellmu fuq l-Unjoni Ewropea, imma qed nippruvaw nilħu ċittadini oħrajn illi ma mhux normali għalihom li jattendu daw l-attivitajiet qed immorru għandhom ukoll ħalli naraw l-Unjoni Ewropea kif qed taffettwa l-ħajja tagħhom u kif tista' taffettwa l-ħajja tagħhom aħjar. Is-Segretarju Parlamentari Jaron Farrugia saħaq fuq il-bżonn li l-Unjoni Ewropea tkun inqas romantika u iżjed pragmatika. Li lil mit-teoriji u diskorsi għandha ssib soluzzjonijiet tanġibbli li jħallu impatt fuq ħajjet iċ-ċittadini. Intant dawn il-laqat qed isiru fis-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea bilan li jservu bħala eżerċizzi li jpoġġu l-irwol tad-demokrazija fil-prattika.